Aħna kuntenti ħafna li frott tal-komunikazzjoni kontinwa li l-Kamra tal-Kummerċ ikollha mal-Gvern jidher li ħafna mill-ħsibijiet tagħna sabu ruhom fil-budget li rajna. Ma nħossux li kien hemm sorpriżi, nidu biċir nindunaw ukoll li m'hemmx taxxi ġodda fuq il-businesses. Nirrikonoxxu wkoll li forsi għall-ewwel darba qegħdin nieħdu l-ewwel passi serji lejn strutturi lejn pajjiż li għandu l-carbon footprint tiegħu baxx. Allura naħsbu li seta' kien hemm daqsxejn iktar inizjattiva biex il-kompetittività tal-pajjiż timprovja alla volja nirrealizzaw l-iskossi illum aħna m'għandniex. Dan kif għad fil-bidu nirrikonoxxuh u nissapportjaw il-Gvern illi meta l-Gvern jiddeċida li joħroġ inċentiva f'mument bħalissa fejn is-surplus huwa dak li hu u l-ekonomija hija pożittiva kif ilha dal-aħħar numru ta' snin issa qed nidraw. U naħsbu wkoll jidher ukoll il-Gvern qed jgħid illi s-surpluses tal-pajjiż u l-GDP growth se jieqpa hija b'mod iktar forsi aktar allentat, però ħejqa jiżdied dan huwa pożittiv. Allura napprezzaw ħafna illi meta nkun qed inżidu l-inizjattivi biex nimprovjaw il-kwalità tal-ħajja tan-nies, parti minn dak il-peace jintrefa' ukoll mill-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.